lura għal program Local Angle u fit-tieni parti ta' dan il-program ser nintaqgħu ma' Maria Lewis se nisiru aktar nafu aktar dwarha permezz ukoll ta' dan il-program. Kif inti l-ewwel ngħid? Nsellem lek Christian u nsellem it-telespettaturi kollha u ninsab ferqana llum li nagħmlu din l-intervista flimkien. Mela, fuq, kif bdiet din il-karriera tiegħek għax mill-qrajt ukoll bdejt minn meta kont żgħir issa tgħid? Eżatt. Fil-fatt jiena ninkanta minn kont żgħir, ħafna nies fix-xena mużikali jiftakruni inkanta moħti pala duett, konna magħrufin pala The Star Brights u bdejna tajta żgħira. Fil-fatt bdejna oriġinarjament fil-choir tar-raħal tagħna. Il-mużika u l-kant kien minn dejjem għal-qalbna u l-lob tagħna meta konna żgħar kien dejjem kant u performing u dejjem nivvintaw kull skuża jiena waħti biex nagħtu shows il-parents u l-ħbieb tagħna li jiġu jżuruna. Kienet ġofina u minn hemmhekk imbagħad xin omna jisar rat din ix-xeħta li dejjem nintefgħu fuq hekk xtaqgħet tiżviluppa din il-linja fina u bdejna għandu sem fil-festivals u minn hemmhekk jisa bdiet il-karriera twila tagħna tal-mużika. Illum il-ġurnata ħafna nies ovvjament peress li qed jarawni waħdi bħala Maria Lewis. U forsi ħanejdu hekk isaqsu l-Star Brights forsi x'sar minnhom. Illum il-ġurnata oħti tgħix Londra jil hemmhekk għal dawn l-aħħar 13-il sena. U jiena li għamilt 5 snin hemmhekk imma rġajt lura Malta, illum il-ġurnata għandi karriera wkoll bħala solista. U ħadtu sem f'ħafna festivals kvettinna, mortu koll l-Italja, l-passaporto per Sanremo, esperienza wkoll li żgur ma sed insuha. Indimentikabbli. Dik naħseb kienet waħda mill-isba affarijiet li l-esperjenzi mużikali tagħna l-opportunità li morru barra minn xtutna. Palma qed tgħid inti l-Italja morna Sanremo, Ruma wkoll kien hemm show kbira ta' Teddy Reno u Rita Pavone li stednuna hemmhekk. Fil-fatt saru jafu bina meta ħadna sem fis-Sanremo, għalija morna wkoll fuq stazzjon televiżiv, l-Awstralja, l-Ingilterra, Londra, Wales, ġifieri l-opportunitajiet li tagħna li tagħtna l-mużika huma affarijiet li jibqgħu dejjem f'moħħok u esperjenzi li ma tinsihomx. U kontu ħriġtu wkoll l-ewwel CD tagħkom bl-isem ta' Jewel Box ilu issa x'hekk. Fil-fatt aħna bdejna fi żmien għax qed nitkellmu marru lura naqa' fi żmien sew, l-ewwel li konna ħriġna kien kaset dak iż-żmien. Dak iż-żmien hekk kien. Il-ġenerazzjoni żagħżuha llum il-ġurnata wkoll ma tiftakarhomx. Però għal dak iż-żmien li toħroġ kaset talbum kienet xi ħaġa kbira. Omna kulħadd min jaf l-Star Brights ħafna drabi jafu li omna kienet dejjem tkun magħna timmaneġjana. U kien wieħed mill-affarijiet li kienet ħasbet li hand in hand mal-mużika li qed kanta fil-pubbliku performance li toħroġ affarijiet pubblikati. Għaliex l-udjenza tieħu pjaċir li apparti milli tarak f'xi show li tkun mistidna fiha, jekk tkun tixtieq tisma' il-mużika tiegħek tkun tista'. Minn hemmhekk imbagħad konna ħriġna l-ewwel single tagħna bħala Star Brights u anke ħriġna album Malta li kien jisema Jewel Box sewa kif qed tgħid inti. U dawn kienu dak iż-żmien kienu kollha songs cover versions, ġifieri kienu diski li kienu ħarġu artisti oħrajn barranin u aħna għamilna il-covers tagħhom però bl-interpretazzjoni u l-istil tagħna. Li kienu jogħġbukom dak iż-żmien tista' tgħid? Ekku, kienu ħafna diski li ħafna Maltin kienu jieħdu pjaċir ferm bihom meta konna morru nagħtu shows u ħanejdu hekk aħna kellna nista' ngħid nħossni kontenta ħafna li kien ikolna ħafna performances madwar Xejjer Maltin u Awċin. Rjalina kien sinjal, kien sabiħ ħafna li l-udjenza qed tapprezza l-mużika tagħna. U kontu ħloqtu The Star Brights School of Talent ukoll. Eżatt, sew għamilt il-homework sew, Christian. Eħe, dik ukoll ġifieri kellna bdejna mbagħad bil-mod il-mod ikun hemm xi individwu li javiċinak jekk inti mħajjar tgħallem it-tifla jew ta' aħna kemm jien u kemm moħti it-tnejn teachers però akademiċi allura dik qisha l-vina tat-tagħlim tkun ġo fik. U bdejna minn studenta waħda u bil-mod il-mod konna ħloqna skola ta' kellna madwar 120 student.
ġifiri il-mossa kull min jgħaddi minn hemm kulħadd kien imdorri jara l-istudenti tagħna barra ħdejn il-Knisa, minn ugħta l-bott mill-Knisa kienet l-School of Talent. U kienet xi ħaġa ġifiri li traumet ħafna u konna nkunu mistednin ħafna programmi televiżivi, naf li qed inġeddet ħafna memorji minn jafta kemm nies li jiftakruna f'dawk iż-żminijiet. U anka li dak iż-żmien kienu tfal illum il-ġurnata hemm uħut mill-istudenti li konna nagħlmu li għamlu suċċessi individwalment huma wkoll fix-xena mużikali u fix-xena artistika. U kontu ħriġtu wkoll id-diski oriġinali tagħkom, jiġri għaddejtu minn proċess kollu jiskom. Meta mbagħad jiena waħti ddeċidejna li nixtiequ nagħmlu pass oltre. Taf inti meta tkun ta' ċertu età żagħżugħa, inti kollok l-aspirazzjonijiet, ikollok il-ħolm tiegħek, ikollok l-affarijiet li tgħid imma kieku kemm nixtieq li hija ħaġa sabiħa u nħeġġeġ iż-żgħażagħ kollha artisti lokali li jekk għandhom ħolm ħaġa sabiħa li jagħmlu minn kollox biex iwettquhom, għaliex imbagħad meta jgħaddi ċertu żmien dejjem tibqa' dik il-ħaġa li tgħid imma kieku. Jiena nirringrazzja l-Alla ngħid li dik ix-xewqa li kelli jiena waħti ħsibna b'responsabilità kbira x'palmadna kemm għedna kellna l-impenji tagħna mużikali Malta, kellna wkoll l-iskola b'ħafna studenti. Għalax biex nagħmlu dan il-pass ridna nagħmluh b'responsabilità kbira li mhux xi ħaġa li mort provajt u sa dan it-tant inti għalaqt il-bibien lokalment. U aħna b'responsabilità informajna lill-istudenti, anka preparajnihom biex jagħmlu passi oħrajn, omna l-istess magħna kienet immanaġja wkoll l-iskola. U minn hemmhekk imbagħad jiena waħti ddeċidejna li mmorru nagħmlu esperjenza ġewwa Londra. Flimkiena minnha 5 snin u bdejna nesploraw stili oħra ta' mużika. Hawnhekk Malta konna iktar forsi fuq xena pop, fuq xena li jisna entertainment. Mbagħad bdejna nikdbu l-mużika nikkomponu d-diski tagħna u l-istil tagħna nbidel xi ftit ukoll. Jiġifieri sar iktar jisu forsi xi ftit folk, acoustic, u hemmhekk ukoll kellna l-opportunitajiet li nagħmlu performances ġewwa diversi pubs, gigs f'diversi wkoll lokalitajiet, kemm Londra, kemm Wales. Li hemmhekk ukoll peress li ovvjament jiena waħti missierna Welsh ukoll kellna ċertu bibien miftuħin għalina. U minn hemmhekk ukoll morna wkoll f'pajjiżi oħrajn u bdejna nipperformjaw il-kanzunetti oriġinali tagħna. U ħriġna album ieħor minn hemmhekk. Fil-fatt għax kien hemm kumpanija ta' produzzjoni li semmet uħut mill-kanzunetti tagħna u huma vviċinawna u għallu li jishti u joħorġu produzzjonijiet tagħna f'album. U minn hemmhekk jiskom battu jiskom it-toroq tagħkom bħala solisti, jiskom apparti. Dik kważi kważi ġrat meta kelli nieħu d-deċiżjoni jiena li nerġa' lura Malta x'awtomatikament inti mbagħad once li m'intix qed tgħix fiżikament viċin huwa iktar challenging li tkun tista' tkompli x-xena mużikali flimkien. Ħanejdu hekk għalkemm jiena rġajġejt lura Malta, xorta waħda meta aħna niltaqgħu dejjem nagħmlu performances flimkien, għax dik hija fil-vina tagħna kważi tibqa' fina. Però mbagħad oħti iż-żewġet llum il-ġurnata għandha żewġ tfal ukoll huma qed juru x-xeħta mużikali, naħseb jiena dik il-ħaġa tal-mużika tkun fil-familja u trawhom lill-uliet ukoll. Is-set li għad hemmhekk, jiena kelli dawk il-5 snin esperjenza ġejt hawnhekk ma jiddispjaċini xejn, kienu 5 snin verament li nġorrhom miegħi dejjem. Kien hemm affarijiet li kienu juruk li palma ngħidu fix-show business all that glitters is not gold. Ġifieri l-udjenza tara l-final product ma wara l-kwinti jkun hemm l-affarijiet l-oħra ta' sagrifiċċju li però jekk kunt tħobb l-affarijiet nix-xena tagħmilhom xorta waħda mill-qalb. Mbagħad once li ġejt lura Malta jiena iddeċidejt wara ftit żmien li inkompli jiena bħala solista. U għal darb'oħra biddil xi ftit l-istil ta' mużika tiegħi. Mela meta kont fil-bidu Malta kont iktar mixħuta fuq pop u entertainment, hemmhekk qlibna fuq acoustic iktar folk u issa jiena bħala solista qiegħda iktar fuq stil klassiku keltiku. Fil-fatt fl-2013 kum se żbarħ ċaċini sa' Ave Maria.
jina meta bdejna nkantaw palmetlek fil-bidu fil-xena lokali fil-choir. Kienet qabadna pala solisti l-instructor tal-choir u l-ewwel kanzuna tal-qatt kantajt waħdi fil-pubbliku fil-Knisja tal-Mosta fil-Qudisa tan-Nofsillejl tal-Miliet kienet proprju l-Ave Marija. U minn dakinhar kien hemm ħafna nies li dejjem xtaqgħu li noħroġ din il-verżjoni pala recording. Però peress li hija kanzunetta li kantawha ħafna ħafna artisti l-Ave Marija u ħafna verżjonijiet l-iktar popolari, xtaqt nażel waħda forsi verżjoni li mhijiex daqshekk popolari, però li għandha melodija verament sabiħa. Il-klim tagħha huma biss Ave Marija u l-isbuħija tagħha toħroġ fil-mużika, fil-melodija tagħha. U ddeċidejt li nażel din bħala verżjoni. U barra minn hekk iddeċidejt li noħroġ music video tagħha wkoll. U llum il-ġurnata nirringrazzja lilek u anke lil Xejk TV li jħobbu jdoqwa ħafna fuq l-istazzjon tagħkom. Fil-fatt rajna biċċu minna waqt li kont qed titkellem ukoll waqt l-intervista. Ser nitkellmu issa dwar An Angel, se naraw il-music video propju issa u ser nitkellmu aktar fid-dettall dwar dan il-music video minn hawn ftit ieħor miegħek u ser nagħtu aktar fid-dettall ukoll anke dwar l-aħħar single tiegħek bl-isem ta' Fire of Love. Imma se naraw il-music video An Angel li ħareġ fl-2014 u nkomplu intervista ma' Maria Lewis. I wish I had your pair of wings. Had them last night in my dreams. I was chasing butterflies till the sunrise broke my eyes. Tonight the sky has blued my eyes. What they see is an angel high. I've got to touch that magic sky and greet the angels in their hive. Sometimes I wish I were an angel. Sometimes I wish I from above. I wish I were.
Għadak għam segwejna il-music video minant Maria Lewis and Angel u minna unuftiti għar sannara u kol music video iħor. Imma forsittin aktar fil-dettal dwar din il-single li kont kriċta. Wara l-Ave Maria, deċidejt li namel single ġdida u dan għalli sadan it-tant f-moħi għandi sipri noħroċ diversi siltiet f-CD album, pero ovvjament sama nasal għal dik il-fazi et sadan it-tant noħroċ ukoll mużika individualment. Kienet kanzunetta li verament xtaqt namela u namel music video ta' ħawkol, anka peress li għanda xieħta keltika ħafna. U peress li palmetlek għabelina u kol teacher ġo skola u l-studenti tijaj jinteressaw ħafna ruħom fil-karriera tijaj. Id-deċidejt li l-inkludi lilom, ġifiri f'dan il-video l-dawk huma studenti li konna l-lem dak iż-żmien sentejn ilu jiena stess. U għalihom kienet esperjenza mill-isbaħ li kellhom din l-opportunità li jieħdu sew music video għall-ewwel darba. U jibqgħu jiftakru għażgur għal-ħajjithom. U reċentement ħriġtu kol Fire of Love. Video vera professjonali, single ukoll vera tajba, proset ħafna. U tkellimna aktar fuq din is-single ukoll. Grazzi, ta' min jgħid l-ewwel ħaġa li kemm l-Ave Maria, kemm An Angel u kemm Fire of Love huma kollha produzzjoni ta' Ira Productions. Ħdimt ma' direttur Ray Mizzi u l-assistenti diretturi Rosa Bella u Kevin Malija li tliet videos ħarġu prodott verament tal-qalbi u anka n-nies kollha li jarawhom kollha jfaħruhom immens. Minn hawnhekk nirringrazzjahom ukoll. Ħdimna bħala team verament tajjeb u nista' ngħid li din inħolqot iltqajna bħala team kemm minn latta mużika. Il-mużika fil-fatt tajjeb ngħidu li din hija kanzunetta oriġinali dit-darba. Il-kompożitur Ivan De Battista li huwa personalità magħruf ukoll Malta huwa kollega tiegħi l-iskola wkoll kiteb il-mużika, il-kliem inkitbu minnhom mistess li hija outreachi ta' ħafna kanzunetti kemm meta konna bħala Starbright u kemm meta konna nagħmlu fl-Starbright School of Talent kitbet mijiet ta' kanzunetti u ħloqna din il-kanzunetta arranġament mużikali mill-isbaħ ta' Sam Heyman u l-produzzjoni ta' Manolito Galia u fl-aħħar ħarġet din l-idea li l-lum il-ġurnata għada kem ġiet il-release jata ftit tal-ġimgħa ilu. Sa naraw dan music video fit minn ta' din intervista, ma forsi tgħidilna nasa l-aħħar kumment tiegħek anke permezz ta' proġetti li ħadam din is-sena sa. Ekku, fil-fatt tajjeb ngħid li din is-sena ħanifoka fuq dan l-album li qed naħdem fuqu li huma kollha siltiet klassiċi keltiċi u ħankompli naħdem ma' tim verament tajjeb. Minn hawnhekk nieħu l-opportunità li nirringrazzja lil kull min b'xi mod jew ieħor kien parti minn mit-tim ta' produzzjonijiet waħda wara l-oħra li kont fihom għaliex apparti milli inti qed tagħmel xi ħaġa li l-udjenza inti tixtieq li pjaċir biha inti stess bħall-artista u n-nies li qegħdin jaħdmu miegħek qed nieħdu pjaċir nagħmluha wkoll. Mela, nixtieq nirringrazzjak tajjeb ukoll insemmu li dak li jkun jista' jidħol fuq Facebook u jagħmellek like u jista' jibqa ġurnat b'dak ilu jkun qed jiġri. Grazzi. Numru nawgura lek kull suċċess għal din is-sena. Grazzi immens, napprezza ħafna l-istedina tiegħek u palmet tajjeb inti il-Facebook page tiegħi hija Maria Lewis u min jixtieq forsi wara dan il-programm jerġa' jara l-videos jista' jidħol fuq YouTube u hemm il-links tagħhom hemmhekk ukoll. Bi fatt uħud minn daw il-videos li rajna waqt din l-intervista jisu subuhom ukoll fuq YouTube. Grazzi. Lek Maria Lewis, grazzi Lila, u sen intemmu dan il-programm tal-lum bżewġ intervisti li kellna fl-ewwel parti u t-tieni parti u jiena nkun magħkom ħaddejjem issa ġimgħa d-dieħla b'aktar intervisti ma' artisti lokali. Nixtieq nirringrazzja Fost Oran lil Serjo tal-belt u raħal ġdid li provduli ħwejjeġ u grazzi li Chris Mifsud minn Maf Hairdressing ta' Santa Venera għal xari. Nirringrazzja wkoll il-direttur ta' dan il-programm Charles Sajt la ħassieb id-direzzjoni ta' dan il-programm. Nintaqa' magħkom il-ġimgħa d-dieħla il-ħamis fl-10 ta' filgħaxija. Ciao ciao!
in my mind. The beating heart, the mystified rain. Waves of love come crashing in. The whispering voice drawn by thunder. You come to me now from the depths of the night. A bright light that's haunting my dreams, leading me back to the time when I needed you and you were close, so close to me. A fire of love burning in my heart. A fire of love, we could never be apart. A fire of love lighting up my soul. A fire of love, a ray of light, an illusion in the dark. You shine so bright from the deepest cave. Sparkling